Il-Mużew tal-Futbol f'Taqali serva ta' ispirazzjoni għal ktieb ġdid miktub mill-għalliema Daniela Attard flimkien ma' Gilbert Agius, plejer u ambaxxatur tal-qari. Fir-rokna li jmiss, naraw kif il-logħb bil-ballun jimxi jitfit mal-qari f'dan il-proġett tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-idea tal-ktieb ġiet minn kollezzjoni ta' oġġetti tal-futbol ta' ħabib tagħna Sur Kenneth Formosa. Dawn l-oġġetti kienu jinsabu ġewwa garaxx u ftit ilu ġew trasferiti ġewwa dan il-mużew li jinsab ġewwa l-bini tal-MFA. Aħna naħdmu fl-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u żewġ kollegi tiegħi li huma Carmel Busuttil u Xavier Darmanin li huma ex-footballers internazzjonali Maltin. It-tlieta aħna konna tajna xi affarijiet, xi oġġetti lil Kenneth biex jagħmelhom fil-mużew. U xtaqna ninkorporaw dawn l-affarijiet ma' din l-istorja. Parti mix-xogħol tagħna huwa li għandna programm li nagħmlu nħajru t-tfal jaqraw il-kodba permezz tal-futbol. U indunajna li hawn nuqqas ta' riżorsi, speċjalment kodba bil-Malti li huma relatati mal-futbol. L-Aġenzija ħarġet bl-idea li aħna noħolqu r-riżorsi tagħna u waħda mir-riżorsi kienet dan il-ktieb. Aħna xtaqna li nikreaw storja fittizja biex tappella għal tfal tal-primarja, iżda fl-istess ħin xtaqna indaħlu l-element fatwali fiha. U għalhekk iddeċidejna li ndaħlu l-istorja tal-futbol biex it-tfal jieħdu gost jaqraw storja ta' avventura b'daw il-karattri ħelwin u fl-istess ħin ikun qed jitalmu xi ħaġa dwar l-istorja tal-futbol riċenti f'Malta. Jien xortija tajba li sidi laħaq iż-żewġ grounds, kompla d-diskussjoni bużu l-flok. Għandi kurżità kbira biex insir naf minn fejn ġibtu simkom. Staqsejthom jien. Jien jisimni Gili għax kont nintlibes minn Gilbert Agius, il-plejer ta' Valletta FC u tat-tim nazzjonali Malti. Tal-ittibu mirat għal tfal tal-4 u l-5 sena tal-iskola primarja. Iżda ma jappellax biss għal dawk li jħobbu l-futbol, iżda jappella wkoll għal tfal oħra għaliex fi ħafna lezzjonijiet li nistgħu napplikaw għal ħajja ta' kuljum. Ħafna drabi tfal jaraw l-istorja bħala xi ħaġa monotona forsi li ma tappellax għalihom jew li ma tattirhomx. Iżda permezz ta' dan il-ktieb naħseb li ħajsibu l-istorja tal-futbol interessanti. Għadni nġib qudiem għajnejja meta skurjajt tripletta fl-aħħar logħba tiegħi tal-UEFA Cup bejn il-Belt u NK Rijeka tal-Kroazja. Kif nista' ninsih dak il-jum? Jiena wkoll sibt xortija, kelli ngħaddi minn taħt idejn Xavier Darmanin, goalkeeper prim li lagħab ma' diversi timijiet f'Malta u anke mat-tim nazzjonali Malti. Bħalissa qegħdin fil-proċess li noħolqu u nippubblikaw kod oħra. Jien għandi ieħor li suppost ħajġi ppubblikat dalwaqt, imma anke l-kollegi tiegħi kollha għandhom kodba, numru ta' kodba li biħsibna noħorġu biex nużaw f'dan il-programm tagħna u anke biex jitqasmu fl-iskejjel tal-primarja. Kont ilqajt l-aħħar penalty kontra il-Juventus meta t-tim tal-Belt rebħulhom f'partita ta' ħbiberija f'Jannar tal-2008 ġewwa Taqali f'Taħret Salvina Lingwanta. U jien kelli x-xort nintlibes minn wieħed mill-aqwa plejers Maltin ta' kull żmien, Carmel Busuttil, fil-logħba bejn Malta u l-Ġermanja. Kont jien li ftaħt l-iskor għal b'ton ta' sodisfazzjon bużu l-flok. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.